Nilqawkom għal programm ieħor mis-sensiela Malta u l-Unjoni Ewropea. Programm li fih se niddiskutu temi attwali li qed ikunu diskussi fl-Unjoni Ewropea. Fil-programm tal-lum għandna mistieden lil kap ta' delegazzjoni laburista fil-Parlament Ewropew Dr. Alfred Sant. Fil-fatt, Antoinette Falzon se titkellem ma' Dr. Sant dwar il-budget tal-Unjoni Ewropea għal perjodu 2021-2027 għalhekk minnu fih ninaqdu ma' Antoinette. Grazie ħafna Stefan. Il-Kummissjoni Ewropea ippreżentat il-proposti tagħha fil-Parlament Ewropew dwar il-budget tal-Unjoni Ewropea bejn l-2021 u l-2027. Dan il-pakkett finanzjarju ġie ppreżentat mill-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker u l-Kummissarju tal-Budget Günther Oettinger. Fil-programm tagħna illum se niddiskutu l-budget tal-Unjoni Ewropea għas 7 snin bejn l-2012 u l-2027 mal-kap ta' delegazzjoni laburista fil-Parlament Ewropew Dr. Alfred Sant li jinsab magħna fl-istudios. Dr. Sant, nsellimlek. Nsellimlek. Kontu qed tistennew illi l-Kummissjoni Ewropea se tippreżenta il-proposti tagħha lill-Parlament Ewropew? Li qed nitkellmu dwar huwa il-pakkett ta' 7 snin u kif il-budget ta' dawk is-7 snin minn is-sena 2020 sa' sena 2027 se jiġu strutturati, se jiġu mibnija. U ġeneralment li jiġri huwa li l-Kummissjoni Ewropea kif għadek kemat tippreżenta l-proposti tagħha. Imissa l-proposti tagħha jridu jiġu diskussi bejn l-Istati membri u jridu jaqblu fuqhom u mbagħad jridu jitresqu qudiem il-Parlament Ewropew li jrid japprovhom b'vot ta' maġġoranza. Ġeneralment sa issa dejjem ittellaq dal-proċess billi l-Kommissjoni Ewropea tagħmel preżentazzjoni l-istampa u tippubblika. Fl-aħħar minuta Juncker, il-President tal-Kummissjoni, għamel il-proposta lill-Parlament Ewropew. Għaliex ma niġix l-ewwel fil-Parlament Ewropew u nagħmel il-preżentazzjoni lid-deputati. Simbolizmu interessanti fil-fatt. U aktar u aktar għax il-Parlament Ewropew diġà kellu xi riżoluzzjonijiet u xi proposti li għadda l-vot fuqhom matul l-aħħar sena. Effettivament, malajr il-Parlament, permezz ta' Tajani, il-President, permezz tal-gruppi politiċi, qablu li se ssir dil-ħaġa u l-bidu tas seduta plenarja ta' ġurnata minnhom meta kellha ssir il-preżentazzjoni tressaq mis-satej jew mit-tlieta għas-sieta wara nofsinhar malajr u saret il-preżentazzjoni. Naħseb illi bħala mossa kienet mossa interessanti. Dan se jkun l-ewwel budget tal-Unjoni Ewropea mingħajr il-kontribut u l-preżenza ta' Renju Unit li mistennija illi toħroġ mill-Unjoni Ewropea sa fl-2019. Minn fejn se jiġu l-flus ħafna jistaqsu li kienet tikkontribwixxi l-Renju Unit. Effettivament ir-Renju Unit kellu rebate, ġifieri kellu tnaqqis sostanzjali matul dawn is-snin kollha tal-kontribuzzjoni li suppostijati skont ir-regoli. Ma xorta waħda matul is-snin spiċċa illi huwa wara l-Ġermanja l-aktar illi jikkontribwixxi aktar jagħti milli jieħu. U l-figuri varjaw mhux ħażin min jgħidlek 12 biljun, min jgħidlek 6 biljuni, min jgħidlek 10, skont kif tistima l-affarijiet. Imma veru kien se jħalli ħofra kbira. Allura di waħda mill-isfidi l-kbar li se jkun hemm għal dal-programm ta' quddiem tas-snin 20. Il-ħofra li se jħalli wara ir-Renju Unit, kif se titlaqqa? Aktar u aktar għax taħlu prioritajiet ġodda mbagħad ta' spiża aktar. Effettivament kulħadd jibda jifhem illi jew l-istati se jkollhom ħalsu aktar dawk li baqa'. Jew kellha se jkun hemm tnaqqis fil-mod ta' kif jintefqu ċerti affarijiet. Il-budget tal-Unjoni Ewropea tista' tarah aktar bħala budget ta' investiment. Ġifri nefqa fuq proġetti illi meta jisiru fi stat ma' gvern, qed inaqsu kemm jonfoq il-gvern allura f'pajjiżu stess għax tieħlin il-flus għal dawn il-proġetti. Allura kulħadd jiġġieled biex iżomm dak li għandu jew iżid magħhom. U l-mistoqsija kienet eżattament kif se jitnaqsu l-affarijiet u kif se jiżdiedu il-kontribuzzjonijiet u dik għadha l-isfida ewlenija. Jidher li l-Unjoni Ewropea se żżid il-budget tagħha fuq id-difiża u tnaqqas il-budget fuq setturi oħra bħal l-agrikoltura u l-politika tal-koeżjoni. Dawn il-proposti issa jridu ovvjament jiġu diskussi mill-istati membri tal-Unjoni Ewropea. X'kienet l-ewwel reazzjoni mill-pajjiżi membri? Pereżempju, kif ħaditha l-Ġermanja u l-ewwel kummenti ta' Franza x'kienu?
Dak huwa fil-fatt issa il-logħba kollha kif se tiġi żviluppata. Minnaħa irridu jitnaqsu kif għana kemm għadna l-ispejjeż, ċerta nefqa. U l-akbar żewġ proġetti li fuqhom issir in-nefqa minnaħa il-bidja. Tħares lejn Malta, ħares lejn pereżempju Franza, Spanja, l-Italja, mek il-nefqa tal-Unjoni Ewropea fuq bidja kull sena tammonta kważi 40% tal-ispiża kollha. Ġifieri għatta sostanzjali. U l-istess ukoll mbagħad fuq dak li jsejjaħ il-koeżjoni, proġetti li jkunu maħsuba biex jgħinu ċerti strutturi, ċerti reġjuni, ċerti postijiet, ċerti pajjiżi li jinvestu aktar u jkabru il-mod kif jaġixxu. U allura effettivament il-proposta tal-Kummissjoni kif bħalissa hija li jitnaqsu tajt 5%. 5% jitnaqqas mill-ispiża tal-bidja u 5% mill-ispiża tal-koeżjoni tal-istrutturi. Fuq il-bidja tintlaqat Franza, tintlaqat l-Irlanda, tintlaqat Spanja u l-Italja u ovvjament ma ħadux gost. U fuq koeżjoni mbagħad 5% qed jgħid mhux veru 5% se jkunu 10% tnaqqis. Hemmhekk jitlaqtu pajjiżi bħal Greċja, pajjiż tal-Mediterran u l-aktar mbagħad jintlaqtu pajjiżi bħal Polonja, bħal Ungerija, bħal Rumanija li kienu qed jibbenefikaw bil-kbir. Ir-reazzjonijiet mhux kulħadd ħagost. Kien hemm pajjiżi straight and plain għalwa. Iż-żieda li ġejja għax imbagħad biex taxxaqa il-Kummissjoni kellha tipproponi li kulħadd iżid il-kontribuzzjoni tiegħu. Mhux ħafna tajti, imma mhux hekk kulħadd ħaseb. Sa issa kienu qed jikkontribwixxu 1% tal-prodott gross domestiku tal-ekonomija, dak imtiswa l-ekonomija. U di qed tipproponi 1.11%. Ġifieri 0.11% aktar minn qabel. Tajt, ftit, ma jammontaw biljuni ta' euro mbagħad meta tħares lejn kull pajjiż kemm hu kbir. U pajjiżi bħal l-Olanda u tal-Awstrija qalu no way. Diġà qalu no way, issa xi jiġri hemm. Allora, ma naqogħdu nħallsu ħadd ieħor, inżidu għax huma se jkollhom iżidu u ma se jieħdu xejn probabbilment. Franza lesta titkellem qalet fuq żieda tal-kontribuzzjoni minn 1 għal 1.1. Imma bdiet qarmet sniena biex nitkellmu dik il-kelma fuq il-fatt li l-bidja se titnaqsilha bil-kbir. Il-Ġermanja min naħa l-oħra kienet aktar muta, aktar kalma, f'das-sens. Illi kif għadt inti hemm ċerti issa proġetti ġodda li se tinvesti fihom l-Unjoni Ewropea tajt fuq l-immigrazzjoni, fuq is-sigurtà interna, speċjalment il-kontroll tal-frontieri, fuq is-sigurtà u d-difiża. Ġifieri hemmhekk waqt li qed tnaqqas fuq il-bidja, waqt li qed tajt tnaqqas fuq il-koeżjoni, tiżid fuq is-sigurtà interna, fuq l-immigrazzjoni. U l-Ġermanja qed tikkalkola li peress li l-aktar li għandha immigranti bħalissa se jkollha xi biċċa mill-kejk ġejja minn hemmhekk. Allura kienet aktar kawta kif titkellem. Imma mbagħad l-Italja u Spanja pereżempju, ma tantx qed jieħdu gost bil-mod kif qed jaraw huma. Fuq bidja, fuq koeżjoni jistgħu jintlaqtu ħażin. Il-każ ta' Malta, nistgħu nsemmuh ukoll ġifieri, fil-każ tagħna għandna żewġ problemi. Għandna il-problema li f'dal każ mhux problema tajba, peress li għandna l-ekonomija rrankat sew. U allura l-ekonomija tagħna mxiet il-qudiem, u allura mxejna bħala pajjiż fuq ħadd ieħor. Is-sem tagħna fil-fondi ta' koeżjoni diġà se jkunu jonqsu għax jkollna dritt tanqas peress li qegħdin aħjar minn ħadd ieħor. U dik se taffettwana u noqgħdu attenti għaliha. Imma wkoll jekk il-fondi ta' koeżjoni jonqsu, naqlawhom iż-żewġ naħat. Koeżjoni qed tonqos tal-proġetti u s-sentana jonqos ukoll għax morna daqshekk tajjeb u qed ngħaddu l-ħadd ieħor. F'dik it-tip ta' problema li għandna aħna. Bad hemm affarijiet oħra li forsi nistgħu nitkellmu fuqhom ukoll min-naħa tal-Polonja pereżempju u min-naħa tal-Ungerija għalkemm għandhom dil problema li l-fond ta' koeżjoni qed jonqsu, għandhom ukoll problemi oħra li qed jippruvaw jaraw huma qed iqisu huma li l-Kummissjoni qed tiddaħħal xkil żejjed u ġdid fuqhom. Propju fuq hekk xtaqt li nkellmek għax semmejt l-Ungerija u l-Polonja, nibda bl-Ungerija, deskrivit il-pjan li l-fondi tal-Unjoni Ewropea jkunu marbuta mar-rispett għas-salt naturali bħala rikat u apparti minn hekk ukoll l-Ungerija u l-Polonja mhumiex jiġbdu l-istess ħabel tal-Unjoni Ewropea u mhumiex jaċċettaw li jieħdu immigranti.
Issa din il-proposta hija mirata biss lejn dawn iż-żewġ pajjiżi partikolari? Għanna xin il-proposta, xi proposta li għedna ma semmejniex fid-dettall. Għadam il-proposta li qed tagħmel il-Kummissjoni Ewropea wkoll bħala parti minn dal-pakkett huwa illi pajjiżi membri illi jkunu sejrin kontra l-istat ta' dritt, is-salta ta' dritt ngħidula f'Malta issa, jkollhom iċ-ċans tajjeb illi jew ħażin illi jitilfu jew jitwaqfulhom parti mill-proġetti tagħhom. Din ħaġa ġdida l-kollox, innovazzjoni, ma kienet diskussa diġà u tqanqlet diversi każi minnu fih. L-Ungerija, ma anke l-Polonja li qed ikunu mbuttati lej kritika fuq din ħaġa li huma mhux qed josservaw il-valuri Ewropej dak li għandu x'jaqsam mas-saltna ta' dritt, raw indirizzat għalihom. U qed jgħidu effettivament li diġà jekk tidħol di se jwaqfu kollox, se jvotaw kontra li mbagħad jiġġemjaw kollox u qed ikunu qawwija fuqha. Dak li għandu xaqsam fuq l-immigrazzjoni huma qegħdin jirrifjutaw, speċjalment l-Ungerija, illi jisir burden sharing, ġifieri li piżijiet tal-immigrazzjoni jitqasmu fuq kulħadd u jkun hemm kwoti fuq kulħadd. Imma il-proposta li qed issir f'dal-ħaġ f'dal-punt hija bil-maqlub. Mhux illi jkun hemm joħodlok imma li jagħtik, ġifieri parti mill-proġetti, mill-fond, imorru għand min qiegħed jieħu l-piżijiet tal-immigrazzjoni. Se jekk ma jridux jieħdu l-piżijiet tal-immigrazzjoni, ma jistgħux igergru sakemm illi għal anqas il-benefiċċji qed imorru fuq l-immigrazzjoni jew parti minnhom. Diskutibbli wkoll għax huma jgħidu li l-Unjoni Ewropea mhix qed timxi bil-mod li għandha timxi biex tiddefendi l-Ewropa u qed taċċetta immigranti jew tħalli immigranti regolari jitlu bla doċ u allura m'għandix imbagħad iġġor jew tqassam il-piżijiet anke piżijiet finanzjarji. F'hemmhekk se jkun hemm diskussjoni jibsa, imma mhux qed ikun hemm dak li kien ġie propost qabel, illi min ma jaċċettax il-burden sharing ikollu piżijiet, ikollu kif taqbad tajta u ikollu isu multi fuq. Minflok qed inħadem bil-maqlub. Min qed jaċċetta u jħaddem il-pjani tal-immigrazzjoni ikollu dritt tal-aktar privileġġi ta' fondi. Diversi drabi inti tkellimt dwar is-sistema ta' tassazzjoni u x'referenza hemm għas sistemi ta' tassazzjoni fil-proposti tal-budget? Xumbat, ma semmejnihomx laqqas dan qed nitkellmu fuq pakkett kbir, li qed tagħmel il-Kummissjoni Ewropea fil-proposti tagħha huwa qed tipprova tara x'tista' tissuġġerixxi biex ikun hemm aktar sorsi ta' dħul. Tinsiex li l-problema hi li naqsu id-dħul Ingliż u li qed jiżdiedu l-proġetti. U nistgħu nsemmu tlieta mill-proposti li għamlet dwar kif tista' iżid id-dħul tagħha permezz ta' taxxi ġodda. L-ewwel nett dak li għandu x'jaqsam madħul mid-dazzi. Bħalissa il-dazzi li jidħlu fil-pajjiżi li ġi ċarġati fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea meta jkollhom importazzjoni minn barra l-Unjoni Ewropea, dik qed tmur direttament Brussell. Imma kull pajjiż membru iżomm parti minnha għall-ispiża ta' amministrazzjoni tiegħu. Li qed tissuġġerixxi l-Kummissjoni Ewropea hija li dik il-parti li żomm l-Istati membri tonqos. Allora evidentement imorru aktar parti mid-dazzi imorru lejn Brussell, imorru lejn il-budget tal-Unjoni Ewropea. Proposta oħra għandha x'taqsam ma' taxxa ġdida li qed tissuġġerixxi l-Kummissjoni Ewropea li tiġi diskussa fuq il-plastik. Li kun hemm bħalissa disastru sħiħ mad-dinja kollha ma wkoll fl-Unjoni Ewropea u rifjut tal-plastik li qed jiġi ġenerat u qed jagħmel polluzzjoni totali. U l-idea qed tkun li jkun hemm xi forma ta' taxxa fuqha li ma taxxa mbagħad jew parti minnha jew kważi kollha tintbagħat fil-budget tal-Unjoni Ewropea. Allura dik hemmhekk għandek l-idea ta' ħarsien ambjentali illi jsir permezz ta' tassazzjoni ġdida u allura mbagħad Brussell, il-budget tal-Unjoni Ewropea jkun jista' jilqa' għal-żidiet li qed jiffaċċja. Mbagħad hemm taxxa oħra qed tiġi suġġerita illi tissejjaħ il-Common Consolidated Corporate Tax. U mbagħad għandha il-bażi tagħha illi ssir permezz ta' mal-Ewropa kollha il-tassazzjoni kif tiġi kalkolata. Kif jiġu kalkolati il-kontijiet tal-kumpaniji kollha jsir fuq l-istess mod, bl-istess bażi. Sa dik hija xi ħaġa li Malta u pajjiżi oħra li jimrawha bħala mod kif effettivament l-Unjoni Ewropea tidħol fuq it-tassazzjoni tal-kumpaniji.
illi sa issa mhux suppost tagħmilha xi trattati jgħidu li le. Kull pajjiż iżomm din il-possibilità tiegħu li hu jagħmel it-taxxi għall-kumpaniji. Allora fejn sa issa ġamjat il-ħaġa ma daħlux, ma stawx isiru għax għandhom dan id-divjiet mit-trattati. Il-Kommissjoni qed tipproponi li tidħol bħala parti mill-budget, tidħol mill-flok taħlet mill-bib, qed tidħol mit-tiegħu. Jien nissuspetta naħseb illi se jkun hemm reżistenza kbira minn stati bħal Malta, għax hija xi ħaġa li l-ewwel pass biex imbagħad anki dak li għandu x'jaqsam ma kif jiġu ntaxxati il-kumpaniji tispiċċa s-sovranità nazzjonali u tkun kompetenza tal-Unjoni Ewropea. Xi ħaġa li f'Malta iż-żewġ partiti l-kbar sa issa dejjem qalu le. It-tassazzjoni qasam għandha tinżamm f'pajjiżna, fil-kull pajjiż, ħalli jkun jista' jaħdem hu kif jinkoraġixxi il-ħidma ekonomika u l-ħidma tan-negozju. Naraw se jiġri. Fl-opinjoni tiegħek x'importanza qed tingħata lir-reġjuni insulari tal-Unjoni Ewropea? Minn dal-budget ma joħroġ li hemm xi bidliet sostanzjali, ġifieri il-reġjuni periferali tat-truf tal-Unjoni Ewropea u l-Gżejjer għandhom ċertu budget li joħroġ mill-fondi ta' koeżjoni fil-qasam reġjonali. Ovvjament, jekk se jonqos il-pakkett kollu, se jonqos il-pakkett lehom, ma hemmx trattament li tista' tgħidu trattament differenti proporzjonalment minn dak li kien sa issa fil-qafas tal-7 snin li għaddejjin minnu tal-budgetjar tal-Unjoni Ewropea. Teknikament meta jrid jiġi approvat dan il-budget u forsi fuq tgħidilna x'inhu l-proċess li jrid isir biex jiġu diskussi dawn il-proposti din il-pakkett. L-ikbar diskussjonijiet isiru fih dan il-Kunsill tal-Ministri, il-Kunsill Ewropew. Ġifieri hemmhekk il-pajjiżi jridu jiftehmu bejniethom fuq kif se jiġu strutturat dan il-budget ta' 7 snin. Se jkun hemm ħafna negozjati għaddejjin, ħok darek ħoklok tiegħek irid jiftiem kulħadd, se jkun hemm ħafna teddid fis-sens ta' se jkun hemm ħafna ġlied diplomatiku sakemm jaslu. Suppost jaslu sa l-aħħar tas-sena 2019, imma mhux l-ewwel darba li ma waslux fil-ħin u komplew iġeddu. U mbagħad meta jiftehmu l-Istati Membri jridu jiftehmu wkoll li tgħaddi riżoluzzjoni mill-Parlament Ewropew. U dik tapprova mbagħad il-ftehim jew kellha terġa' tgħid biex jinbidlu ċerti affarijiet. Il-mira qed tkun qed jgħidu illi sa Mejju ta' 2019 meta jispiċċa l-mandat tal-Parlament Ewropew u jkun isaqlejn tmiemu il-mandat tal-Kummissjoni sa Mejju 2019 ikun għadda mill-Parlament Ewropew bil-mandat preżenti tiegħu. Niddubita kemm se jaslu għal din ħaġa li anki jien għandi dubi kemm hija tajba wkoll għal din raġuni. Il-mandat tal-Parlament Ewropew preżenti jispiċċa f'2019 Mejju, Ġunju. Allora kif imbagħad dal-Parlament jiddeċiedi għal 2027 semaj u għall-Parlament ta' waraħ li għad il-roħed, imma l-idea hi lestuha sa Mejju 2019 bid-dubi kbar ta' kemm se jaslu fuq il-ħaġa. U l-fejn fl-ħarnet il-fejn tara li sejra l-Unjoni Ewropea bil-proposti ta' dan il-budget? Qed tiftaħ fronti ġodda, għax hekk il-budget kif joħroġ kif qed tipproponi l-Unjoni kif qed tipproponi l-Kommissjoni Ewropea ħaġa li mhix ċara, se jkun hemm issa kapitli ġodda li se jkunu qegħdin mixin il-qudiem, kapitli kif semmejna dwar sigurtà u difiża, anki f'dal każ tal-Armata hemm budget fuqha. Se jkun hemm ukoll kif diġà tkellimna xi ħaġa ndaqsam mal-immigrazzjoni u d-difiża tal-frontieri. U għed kien jistenna se jkun hemm passi kbar ġodda fuq żona tal-Ewro ma dik bħalissa fil-friża kważi, qed nistennew se jgħidu il-Ġermaniżi u l-Franċiżi f'Ġunju, imma tantx jidher li se jkun hemm ċaqliq kbir fuq din ħaġa. U hemm proposta oħra illi qed tgħid il-Kummissjoni Ewropea naħħu rebates kollha. Semmejtlek l-ewwel illi l-Ingliżi kellhom rebate qawwija, tnaqqis qawwi. Hemm pajjiżi oħra għandhom dak it-tnaqqis ukoll mhux daqs l-Ingliżi. U l-Unjoni Ewropea qed tgħid, il-Kummissjoni Ewropea qed tgħid ejja biex ikollna trasparenza sħiħa f'dak li ġej, naħħuhom darba dejjem daw rebates u kulħadd iħallas kemm għandu. U allura l-perspettiva se tkun jekk jgħaddu daw il-proposti. Speċi ta' steady as she goes, nżommu fuq il-binarju li qegħdin bħalissa, nippruvaw nakkomodaw il-bilanċ il-ġodda u l-politika u l-prioritajiet ġodda, waħda mill-prioritajiet li qed jissettjaw
ma semmejniex imma naħseb iż-żgħażagħ jieħdu gost ħafna biha hija il-programm ta' Erasmus tal-iskejjel u tal-studenti tal-iskejjel li jintbagħtu jistudjaw għal xhur sħaħ barra, li huwa proġett li għandna ħafna interess, qed ikun taħt il-proposta tal-Kummissjoni Ewropea moltiplikat kważi b'10 bħala saħħa, ġifieri dik priorità oħra. Allura naħseb jien li qed ikun hemm bħala orjentament da kollu konsolidament tal-istrutturi tal-Unjoni Ewropea wara d-daqqa li qarat bit-tluq tar-Renju Unit u tikkonsolida wkoll proġetti ġodda li taħsepi bħal fid-difiża għal ċertin pajjiżi membri għall-anqas jistgħu joħolqu aktar għaqda bejniethom. Dr. Sand, grazzi tal-li kont magħna fil-programm tal-lum Malta u l-Unjoni Ewropea nħalli f'dejn Stefan Allelu. Bekġejna fit-tmiem ta' programm ieħor infakkar lit-telespettaturi tagħna li dan il-programm jixxandar kull nhar ta' ġimgħa fil-5 ta' wara nofsinhar. Repetizzjoni it-3 fil-11 ta' bil-lejl. L-appuntament tagħna l-magħkom huwa bħallum ġimgħa sa dakinhar insellmilkom.